Buongiorno. Dan Oaseptic, Aleikum Ryan Borch. Il mwana ta' jittajjeb, grazzi. Tal-li siftek mil-ġid, grazzi li jettazzun la s-sittu l-offsinar. Għalli għat fisser ħafna u kolan kif dilla xar edizzjoni. Grazzi l-kom li għedin emmek, għetnajt ħafna grazzi ma' vera. Napprezza kull kommenti li tibatu għanna li xwara l-program, jinn nexxirin għara l-kommenti. Niprofa nara l-kommenti kolla li tikbunna fuq Facebook u anki daw kolla li tibatu li fuq Instagram. Grazzi li daw kolla li tikkommentaw u kifattu kol kem il-darba dis-sena verret nuhu gosna me l-program. Għet ikonna ħafna affarijiet miħina l-liħor. U l-lum għandi ħafna nies, ħafna ħbibti għaj nistanajt li ġew jizuruni għawnek fuq s-sufan tagħna li waslu s-sufan tagħna għal għandkom id-dar bħafna affarijiet, bħafna kurzitajiet. U kol aktar tard ngħidilkom illi għandna xi ħaġa li ma kontux tafu li ħassiru tafu propju fuq sibtek. Però ħanibda mill-ewwel, illum għandi grupp ta' nisa, ġifieri jien meta jkolli nisa nuħu gost ħafna, però biex titkellem tibda tgħid ġejja tiegħi, ġifieri. Imbagħad is-suġġett li għandna llum għax ħanitkellmu magħhom rigward il-moda, ħanitkellmu wkoll rigward il-ħwejjeġ. Li bħalissa dak li kun jibda forsi jilbes iktar minħabba li konna ħafna okkażjonijiet żewġ żminijiet ta' festi, għandna min ukoll inqalalu naqra ntop u ħanaraw x'inhu minn hawn ftit ieħor, però ħanilqahom miegħi. Sinjuri, nagħti merħba lil Chanel De Battista u lil Buddy sa taraw għandha l-Buddy magħha kemm hu ħelu. Għandna wkoll lil Zor Isabella, lil Fiona Vella, Josette Greg Darmanin, Noli Miġani u Rebecca Tzad Montaldo. Grazzi li għedin maħna, girls. Vera nuħu gost nisa li tħobbu l-moda minn ambiti differenti. Għara naqqa kif ġew nisma. Umu naqqa bil-wiqfa, xħassa t-għu fuq s-sufan. Umu naqqa bil-wiqfa. Għudu naqqa kwadrazzjoni. Għara u naqqa xanna. Għara u naqra, għara u naqra, nibdew minn dik il-naħa, mbata għanna dawit let girls, mbata għanna għal-ohra għandit li tal-ohra. Tu applausi għbarax. Kolla jħobbu dawek, dik il-naqra. Poġġu, poġġu, poġġu. Għan kellem il-Chanel, għal il-Chanel għanda, mux softoj, għax fil-fat xint għalna, unie kien sebt iġabet softoj maħħa. U, fil-verita, kħisu bad, jorok jemmu ħelu, jorok jemmu ħelu. Vera kwit. Meta studentni għal-program kien għadu mux għandi. Kien għad sorpriza. Fil-fatt għattilkom, jek t-tiduni nġi kol-ġbu miħaj. Għax, għahna neħdu gost. U l-ur taħna li konna l-Buddy. Hello, Buddy. Da, Christmas present. Early Christmas present. Early Christmas. Da, ewlek last Christmas u. Iva. U tawk il-Buddy. Iva, kien għad sorpriza. Dejjem xtaqt kelb. Pero namlu għacċara importanti, mux ħan tkellmu fuq il-rigali tal-klip u l-pets, pero palissa bdew nataw ħafna rigali minn santwari differenti tal-annimali. Importanti li għara Chanel, literalment, għabdet kallamita ma' Buddy u ħaditu grup mingu vera, kienet preparata liħ, għalix minn tajula kien jaf illi kien preparata liħ. Importanti li meta natu rigali bħal-pezz, nkunu nafu illi minn se jirċivieħ ikun preparat, mux hekk, ġifieri mhux naqbdu natu rigali. Għax ovvjament dawn huma xi ħaġa li vera qed ikollok il-ħin. Huwa commitment. Din mhix ħaġa li ħadd tagħti lura. Ismani, ħanibdew is-suġġett tal-qabel ma morru għalik hemm mhux għandi ħafna xi ngħid. Il-moda likom xi tfisser f'kelma waħda, Nawlin. Parti minn ħajti, parti kbira minn ħajti. Ekku, Chanel? Kif tesprimi ruħek? Josette? Fil-għodu f-sinaw u fil-għaxija. Ħajtek, literalment. Rebecca? Għandu li parti minn ħajti. Saħej. Parti minn l-affajt li tilbes. Anka d-deċizjonijiet li t-namlu xie kultant. U ma' u kol minn moda, Fiona? Ekku, parti minn ħajti. Tejn nesprimi kreativita tiegħi. Doris? Mux daqsek, għax jina aktar izi, aktar marat għaddar, għaj minn fenn naħdem il-xolti għaj mux ximken li għandek trit il-moda l-ħwejja, ġas għandek uniform iż-żomma pulita,
daqshekk. Doris għandha idea differenti ħadd kemm magħha wkoll dalwaqt. Doris tagħmel ngħidu wkoll li hija xufiera. Ma tal-Lilja ġifieri hija waħda minn dawk. Li tara għaddejja. Kont l-ewwel waħda li dħaltu. Kont l-ewwel mara hux fil-fatt jiġifieri għandha hawn lur ukoll. Seba' snin u nofs. Alla jbirek. U għandi wkoll storja ta' xi ħadd partikolari għax ħanitlu ħafna dettall fuq il-moda fuq il-ħwejjeġ. Ġieli mortu pereżempju okkażjoni minn għalikom ħadd morru b'libsa u jkun hemm xi tlieta bħalkom, għandi xi ħadd minnkom hawnhekk, issa ħanitkellmu aktar tard, illi marret ġewwa tiġ u kien hemm madwar ħamsa li kienu libsin l-istess libsa. U x'għamlet? Issa ħankunu nafu x'għamlet dalwaqt. Għaliex għamlet waħda tinkiteb. Ħankunu nafu x'għamlet dalwaqt. Ħan niftaħ mal il-kompetizzjoni ta' Facebook itlu issa ssibu hemmhekk il-kompetizzjoni ta' Metros Collection kull ma tagħmlu like fuq ir-ritratt u tistgħu tilbu par l-ożor grazzi mill-qalb lill-Metros Collection lil dan l-isponsor ukoll qed ukoll dawn ir-rigali. Kull xahar nistgħu ngħidu għalikom kollha li titlu mbagħad għandi l-kompetizzjoni ta' bata. Dan iż-żarbu li lebesin illum għażiltuh propju intom u illum taħna wkoll kompetizzjoni ta' bata għażlu ż-żarbun li tridun nilbes il-ġimgħa d-dieħla waqt sibtek, alright? U jiena skont iż-żarbun li tażlu nagħmel it-tibdila tiegħi. Għalhekk tistgħu titlu hemmhekk u tirbħu wkoll 25 euro voucher xogħol fuq minn għand bata nfakkarkom ir-rebbieħa se nħabruhom fl-ewwel sibt ta' Jannar. L-ewwel sibt tas-sena 2019 fejn hemmhekk inħabru rebbieħa kollha ta' Facebook. Tinsewx ukoll Instagram tiegħi itlu hemmhekk għamlu follow u tkunu tafu x'qed nagħmel u ħafna affarijiet li jkolli matul il-ġimgħa tiegħi. Ħakkum magħkom dalwaqt minn ftit minuti oħra fejn għandna ħafna xi ngħidu. B'qawwel. Ekku lura maħna, aħna unek intfajna inħarsu lejn Buddy. Għarok, għara xieħlewe. Għana li, suri l-għu wahda l-Buddy xillu. Għal attenzjoni kolla. Literalment, vera bila. Għana rajd l-għu hello, Buddy. Hello. Kisanda zoftu, literalment. Mela, konna edin najdu rigward il-moda, pero għal bda fuq nawli. Il-moda timbidel ta' spiss, no, kif tevolvi daqsi? Kull staġun timbidel il-moda. Però hekk toqgħod tinnota kull staġun immorru lura fi żmien. U naddottaw stil tal-passat, però nagħmluh ta' issa. Fil-fatt verek toqgħod tinnota il-moda li kienet fi żmien sebajnijiet. Is-sebajnijiet, anke d-disajnijiet bħalissa, reġgħu ġew moda. Mixture tagħhom. Eżatt. Fjona? Mhux se taqbad xi ħaġa li kont tilbes fi snin sebgħin u tgħid jien ma gżammejt ħan nilbes llum. Għax inti mbagħad jibdlulek dak in-naqrit l-emula u barra li il-materjali differenti. U tkun tidher li kont temporanja. Però il-moda dan again jien l-opinjoni personali tiegħi inti tagħmilha. Inti. Però illum il-ġurnata di li hawn sabiħ issa il-moda kif żvolġiet qabel fil-ħamsinijat, sittinijat, sebgħinijat meta jiena kont diġà qed ngħix u kont kbira ħafna aktar minnkom. Probabbli qas kont twilidtu intom. Inti kont twilidt, alright. Ma kont għadek żgħira, Dak iż-żmien kien hemm il-moda u kienet stretta hekk il-moda bel bottom pereżempju. Illum hija vaga ħafna. Illum hija vaga u tista' taddatta li kif skont il-kreatività tiegħek. Doris tirrappreżenta ħafna minn qed għaddar. Hemm bżonn tonfoq ħafna flus. Nar man semmu ditti ovvjament. Jek tkun kreattiv, rajt, jek tkun kreattiv minn ftit flus, u tista taqbad oġġett ta' passat u ta' dottaħ ma' oġġett ta' passat. Tista' l-għol, tixtri tibdila plain, eżempju. U tilbis għambat, accessories, xalla, zarbun differenti, tista' tibqa tilbis. Il-wardrobe bħad jim ikollok dawk l-affarijiet li jibqgħu dejjem li huma l-klassiċi ngħidilhom jiena. Imbagħad taddatthom għal skont il-mod. Għajdu l-verita, jentom li timxu mal-moda, jek xaħat li ma jimxux mal-moda, kif tħarsu liħ? Tara di, per eżempju. Tħarsu liħ, blenti differenti. Mux kolħat għandu l-istess passjoni. Xanel? Mux kolħat għandu l-istess passjoni. Forsi li ju sabiħali, jammu sabiħalik. Kolħat għandu stil differenti. Kolħat mux ta' kolħat l-istess. Mela ħanu. Speċ
Għax ma jimxix bħal ma nimxi jena. Ma jimxix bħal moda bħal ma nimxi jena. Doris? Dan mhux kulħadd l-istess bħala bodi wkoll minnu irqiq ha ċertu ħwejjeġ ħa joqogħdu fuq. Oħrajn naqra iktar mimli bħal ma jien jien. Ma ħares lenħadd. Imma inti bdejt tgħidli meta ltqajna li inti tadatta għalik. Ile, jien nadatta għalik. Doris ukoll ma tiddiqx tgħidha peress l-issuq tal-linja. Hawnhekk jien. Federika, hemm lija. Hawnhekk jien nibki sirt. Għax imħabba li t-tallajt il-masin. Zgur, ma. Ħwejjeġ tajt, jek ma jkunux. Ija, ma jkunux ħwejjeġ flexibilek, jiena ma nistax nibqa'. Ma saqgħet insemmu l-moda, kemm importanti li tadatta għaliex? Mhux kulħadd. Huwa importanti ħafna għal fatt ta' sempliċiment raġuni li ma jfissirx għax bħalissa pereżempju moda dak it-tali xejp u dak it-tali disin, mela x il-moda jien irrid immur għalih. L-ewwel nett għandek it-tul, għandek il-weight, għandek ukoll inti x'tagħmel fix-xogħol tiegħek. U ħafna wkoll kemm inti kapaċi ġarra libsa. Għax libsa fuq bniedem ma tidher perfetta u pulita. Fuq ħadd ieħor tista' tidher tarti. Il-kuluri jagħmlu jgħidu libsa sempliċi, skont kif il-ġorra ħadd tidher fuqek. Hawn min libsa sempliċi u jidher wow, hawn min l-istess libsa u jidher komuni. Jiena meta tfajt is-suġġett fuq Facebook kelli ħafna kummenti minnaħa tagħkom għax bħall-Sofja u żmien ta' festi kwa ħatir tibiddel, però wieħed mill-livera jekk iggustajta kien hemm mara u kitbet, qed ninsa x'isma bħalissa, imma illi libsa kienet mur okkażjoni tilbisa darba u qalet illum ikolli nġemma biex nixxil il-biesi immur fejn immur minħabba il-Facebook. Għaliex il-Facebook jikxfek fejn kont. U fejn tkun. Jekk nidem jiddejja fl-opinjoni tiegħi. Imma saqgħidu l-verta tibsu għal ibsa kemm il-darba. Jiena iva imma I would go on something more plain. Kellmux daqqa. B'xaġa printed nilbisha nerġa' però mhux sa nilbisha viċin. Inħalli żmien. Imur tiegħek sewwa u l-ewwel ħaġa ma ntellgħux ritratti jekk morna dat-tieġ, ma ntellgħux ritratti biex ma nagħrux id-dinja kollha li qegħdin tieġ b'din libsa and so on. Mallu mhux kulħadd sar jagħmilha. Qed inħallu il-Facebook. Imma jiddettanna ħajjitna lura. Imma that's a statement. That is a statement. Jiena ma tiddejjax. Inti ma titfax kollox. Le, jiena mhux tal-li nitfetta li ma niddejjaqx nerġa' nilbes libsa għal event ieħor. Għal kemm illum il-ġurnata ftit issib li jmorru lek tiegħek bl-istess libsa. Ftit. Għalhekk għax di. Għall-qalbi jiena nilbisha u nilbisha u nilbisha u nibqa' nilbisha. Iġġi prezza inti dur fil-verità. Tista' tixtri xi ħaġa online. Anka 10 euros. Or you can rewear it and accessorize it differently. Kif kienet qed tgħid Rebecca. Ġifieri llum hemm xi ħafna flus. Jekk inti ma tridx terġa' tidher bl-istess libsa u għandek budget illum ha ħafna mezzi biex. Jew la kont qed tgħid? Jekk inti xi ħaġa toġbok u tidher tajba biha għalfejn ma terġax tilbisha. Tagħmilha Kate Middleton kemm il-darba rajni għal jibsa l-istess coat u marret ma marritx ma ħarġitx din dawra bih, din marret social events, din marret wedding, marret mamudija bl-istess Maħnet najdreb nidem jiddeq jilbess l-istess oġġett darbtej u mandux il-bagġet. Modi kif tista tagħmel, eżatt. Mezzi li tista. Eżatt. Dan again, m'hemm bżonn tiegħek, iżda ma hawn event. U mhux hekk. I mean, mela, ħanitkellmu dalwaqt fuq li għattilkom l-ewwel illi jkollkom okkażjoni jekk tiddejqux. Immaġina tiddejqu tmorru u ssibu xi ħadd li bes bħalkom eżatt. Nagħti qasim, ma tax imma nagħti. Doris, ħelwa wiski. Ħelwa wiski. Mela, ħanibdew l-ewwel logħba, ħanilagħbu l-logħba tal-konvinis, ħanaraw min se jilagħba, nilqgħu magħna lil Ġożmar, intu applaws jgħid magħna. Min ħajlaq fil-ewwel logħba tal-convenience shop? Nistennew u naraw? Kulħadd issa ħadd mittu jdejkom. Is-circlekom tbillu jew tieklu. Sa naraw. Ok, noi li lu għandna lil Doris Proset. Morru ħaj Ġożmar. Xeħle u ma dawn iż-żewġ nisa hekk. Mela, ħa naraw daqsxejn xi preparawlna tal-convenience, mela, għandna il-chocolate chip rings, tajjeb, u da xirridu nagħmlu bihom. Ma nafx kif ħalli żgħira, vera inti iktar relaxed. Jien immaġinak. Se nagħmlu. Mela, biex tiklu għom għalissa. Ħalli tagħmlu.
etnara l-expression ta' Nolin priceless. Di messaħin kollu fil-bidu close-up fuqa. Mela, le, bazzikament laħalli namlu għandkom minu ta' ċans u tu tamlu torri fuq idejkom. Iġifiri, tilqu tiftħu dan, ovvjament tu tamlu torri fuq it waħda titfa u torri tibnu fuq idejkom. Minħem l-itwal torri seħerba il-loba tal-convenience shop tal-lum. Diġa waqati għaj jittar. Ma rridux taqbanna r-roda. Ma rridux taqbdek r-roda. Sekin qabbatkom r-roda nerġaq li bil-gas. Vela, għadkom minu ta' ċans. Għalli jilħu jiftħu il-paket. Għalli tkun naqra. Nistaw namlu għam ġol flat tal-inqas. Lesti ġol plat. Fuq idek jew? Le, le, ikunu lesti ġol plat, un battit fuq ikunu lesti ġol plat. Ok. Mela, mela, mela. Ifhem jiena ma nsibx sejjer nexxi. U l-minuta tagħhom titlaq provju issa tlaqna! Ja, faħli, ħa. Iġozma, roħroġ li ktar, please. Ma nistax, le, ma nistax najkom. Ups! Nasab xaw? Seconda, seconda. Li kont minnek niqaf, unitfa iktar. Check. Ħaja għaw. Le, le, le. Bil-mod, bil-gar. Ħaja għaw, le. Iktar etnik wita. Xkonċentrazzjoni. Aha. All right. Fadilkom 20 sekonda. Viva. Nistani af. Le. Ma nistax ni af. Le. 15 sekonda. Xeħlew, vera helwa dillova, vera helwa. Eh, ħafna. Vera. Sekonda. Skada l-ħin. All right. Suppost għamilt ħamsa t-missuħx. All right, ops. Tibża xie, ipe, mela. Ħana raw, ħana, jek ħana raw joqoċ sot. Għaxa ma joqoċ sot, ma todd. Ħajaqa, ħajaqa. Tibża xie, ikkalma. 1, 2, 3, 4, 5. Għadlek sot. Mela, 1, 2, 3. All right. Nowlin rebħed din il-loba, għandek iktar. Proset il-bottu l-loba tal-konfins. U issa tal-il-bottu tal-konfins. Mela, proset il-bottu l-loba tal-konfins. U t-attenta xaw daċxej mala l-bix ma. Le, ma tarax, edha pulita tant. Għallinġa l-ekna. Dak, issa wara, ma ta' spiċar il-programma. Jina spiċajt ma badi. Mela, grazzi. Għara ma badi, għarka muħellu. Għara naqra kem joqo, tisja għandis uħto jaw. Nojlin, witċek, kim vera, għallek għanna bull-loba, xirra til-qaq, literalment. Dawret li kolom, jinx. Bdejt niprofana, rħajt kull wahda kan fija kalorija. Għanna di kolla dit, weja ma daw zminiet ta' festi. Mela, konna din najdu, għabelina, għanna uħodu l-ek tal-bodi. Wis, ħelo, wis. Għand kull ħattri tiju. Għadom ħelo. Issa nal-muħja jtsibtek. Isma, ħallinti u l-ek għarax, ġajt ħaris li blikra ħeja. Murant il-mama. Mela, kolla din najdu, għaw xaħat għabel ma naddu issal għallop li mis. Illi marre ġotiċ u kienem xaħat illi mux xaħat kienem ħamsa bħala, u vera ġozet. Ħamsa. Għajdilom naqra, għadet to dom bis-serjeta. Xat libsa partikolari għajdilom naqra. Mela, dak inti vera importanti, tiċ vera kbir. Ilu, edha. U fetaħ dan ħanut partikolari. Ma nsemmu importanti mela. Ħanut sabiħ. U jina morta t-tela isma. Tiċ tali data fit tali post. Ok. Marru xini soħra ma sabux l-istess persuna, kien għaddu ġdid, did probabli. Di l-ħagġa li kien joħdu l-ek l-ismiet kien għadda tibda. Għadda tibda. Tħalt fit tiċ? U mor dat tiċ. Kif eżatt tħal dat tiċ? Kon ġaħammut, rajt wahda, bada jxoq l-għara għalija. Pero kif ħarisna ħo il-marijat, morġo kċina, kienem mis-xef. Iġi kienem ħamsa, vera? Eħe, mela. Oddejtom? Eħe, mela. Inklus inti ħamsa. U kolla konna nafu l-xurxin. Bien, interessanti. Morġo kċina. Morġo kċina, kienem mis-xef, għatlu għandek imqas. Għalli għandi tal-ħalli naqtalħa għatlu tijuli. Tajtila nofsa, tajtila l-kmim, uħriċ t-tiċ. Lan forra la kefa xej. Ħassita biex kun differenti, ma di tiġi ħafna, ħan tkellmu fuq, għeli, li taraw, nis differenti. Għalli tiġi ħafna, xos ħazin. Ġo fos. Ħana għajd le? Ma karattru naħseb. Eh,
għalex jiena ma konċ nati kas, Kiko. Għanzi, kot naqbadhom nil-għom jħaj ħazbuna l-bridesmaids, per eżempju. Terġa, jien darbaġrat li kont b'sut u kien hemm ħadd ieħor ukoll, ġifieri m'hemmx tagħmel. M'hemmx tagħmel. Doris ma taffetwaħħiex, eh, ġifieri. Tibqa hemm. Titri aktar mill-li fuq il-ġenita. Titkellmu x'daqqa, x'għamilna sinjal qed nistgħu kont tkellem daqqa. Chanel? Kieku tkun le tifhmek, kieku tkun xi ħaġa plejn ma niddejjaqx, però inti skont kemm faqt flus, kemm xtaqt tkun oriġinali, tagħmel differenza. U jien nixtieq ngħid ħaġa waħda x'ina kelli ħanut u kont niktibhom. Imma ġieli jekk xi ħadd jgħid din musta nilbisha għal dik il-ġurnata u ddeċidew jilbsuha jien ma nistax inġela inti. Ma tkunx taf, allura mhux billi ġieli jiktbu hija problema x'hekk persuna xorta jiddeċidi jilbisha. U l-istess kif qed tgħid Chanel pereżempju x'tajt libsa. Imbagħad iddeċidejt tilbisha ħafna xhur wara. Fehm di ħajkun hemm bħala. Ġaqsi son ippuntaw subajna fuq tal-ħanut ukoll. Le, ma tista' però ħanajlek jiena llum il-ġurnata wan kintkom kulħadd imur jixi. Jiena t-tendenza tiegħi jiena nixxi ħafna mill-istess postijiet. Mela il-grupp tagħna, bil-persuna, taf minnu. Allura pereżempju jekk aħna għandna xi event tgħid isma. Ara dik intlibset hemm, dik intlibset hawn. At the end of the day, aħna nkunu grupp li ħaniftehmu, nkunu nafu x'sensu. Però mbagħad tkun Frances, pereżempju, meġem il-ħaxara ma nsemmux minn fej, jien darba ġrat li xtajt tok minn Malta ta' Frances partikolari. Konna qegħdin Spanja u rajt wieħed bħali eżatt. Ġifieri ma' franchise. Ma aħna din nitkellmu, aħna din nitkellmu fuq. Jekk ikun lokali mod. Fuq lokali, fuq event, u ħanajdlek Malta hija żgħira ħafna. Malta tassemm ipers isma'. U mbagħad semmejt inti kollok ħafna events, kulħadd ikollu bħalissa parti stalmitek bil-fors ħadd inser. U trid tkun speċjali inti. Kind of ruins your evening. Il-ħaġa sabiħa kienet tadattiġ dan li meta waħda minn mratni li jiena l-libsa dawartela ta' taħt fuq. Għatlam li tiegħi u taħħa mill-tiegħi, dawartela ta' fuq mod ieħor. Jiġifieri dan. Ma ħallix kieku taqbad qattal il-libsa. Mela, ħalli naraw għandna l-ewwel rigal minn Antonella, ħanaraw mistrati Antonella l-ewwel rigal. Naraw min, ħajħu l-ewwel rigal. Aħna nieħdu pjaċiri jekk inqasmu r-rigali. Ok, Rebecca, għalik għandna dan ir-rigal minn Antonella. Ir-rigal tiegħi għalik huwa occasional makeup. Biex tużah meta jkollok okkażjoni speċjali. Tara, semmi l-okkażjonijiet, grazzi l-beauty team, grazzi Antonella. Għalik huwa dak ir-rigal. Fil-fatt, tifadna ħa, bħalissa konna ħafna okkażjonijiet, allura issibu. Mela, għandna rigal ieħor, darba ħamur fil-ħanut ta' Jos Mari, se dajati ħafna l-istess, imma daw fwieħa ma jimportax, ġifieri. Ħanaraw minn se jieħu r-rigal tal-fwieħa. Ok, Chanel, l-buddy, morru. Sa xaħat t-zom bil-buddy, jon kella mur mijaw. Forsi għazillaku. Joqot imma. Mela. Chanel. Hello. Mademoiselle. Mela, nil-ak, inti tannin, sew tal-irġil, ti preferi fi, għaj tannin saliku, tal-irġil forsi ti għadi għal, jow. Ti franka u? Le, mux għalek. Iktar għaxija xaħġa naħseb personali. Forsi taħfen xaħat personali. Xajta naf, nisa personali. Għan tan nisa, please. Tan nisa, mela. Jek tishtiq it-tini tal-boys? Le. Mela, għanna jew Queen of Seduction, jew Blue Seduction. Jena, lim tishtiq t-prova, għan nibdew. Nista n-prova mit-tnej. Mela, ovvijament, biex għalek edin għawek, għalek. Tafawni salesman tal- Kent fuq. Di, dik jien nimmaġinak bi, anke din nimmaġinak bi lek. No pressure, eh? Le, relax. Naħseb il-Queen of Seduction. Queen of Seduction, mela dan huwa regal għalik. Thank you very much. Grazie, thank you. U grazie ħafna. Thank you. Grazie ħafna l-fwejja Antonio Banderas, grazie kol l-Josmar, xi ħelwa. Janka biex tażel il-fużanza. Thank you very much. Ma xaħġa sabiħa li xaħat titik xaħġa. Umbat il-fwejja. Għax normalment najdlu ħammur id-dar, u nara kif inġabat il-fwejja. Jina, ġinek najt. Jina fissata fuq il-fwejja. Għax jina, mażelek jaqbat fejna kabbiex immorru niklu. Dejamlu li raj, għazel, għaxin għaxin intum si għazel. U nara xħajuħu kullħat, dejemek. Mela, ħadir ringrazzja lil SBL, Christmas World by SBL, ta' dis-sidġra tagħna, grazzi ħafna lit-tim kollu ta' Christmas World by SBL, grazzi ħafna lil Paul Xiberraz, grazzi ħafna lit-tim kollu wkoll. U apparti s-sidġra tagħna llum għandi ħafna affarijiet għandi hawnhekk it-tube, grazzi ħafna lil Romano Kassar,
li għatawni grazzi għafna tal-limlewna dejjem l-studios bi-fjuri differenti. Grazzi għafna l-Romano Kassar ukoll illi jatuna ukoll il-fjuri minn ġimgħa l-ġimgħa. Grazzi għafna t-tim kollu. U għandi, grazzi għal-rib tagħna ta' thetinkshop.com għandna prasepju b'differenza. Araw naqra dal-prasepju, għanneħilkom il-mejdek ħalli taraw sew, dak huwa prasepju b'differenza illi jiena għaxbina ħafna klim bil-Malti għandu miktub ukoll Miliet taqda u imħabba. Grazzi ħafna thetinkshop.com illi tawna dak il-presepju kol differenza. Ħammur ma'kom, ħankun ma'kom minn ftit ieħor, għandna ftit riklami, u mbagħad wara ħankomplu ħanitkellmu issa ħaniġu għal dunkwe tixtri libsa għalik bħal-okkażjonijiet bħal tal-Miliet jew kellha biex tidher għal ħadd ieħor. U għandna ħafna affarijiet dan kollu nhom ftit ieħor. Ħankun ma'kom dalwaqt. Lura maħna, għanna l-badja unek, vera mawx ħossu, Laqwa wieħed minnhom kollha qasqal kelma ra kemm kwiet wis. Isma, kollha qed nitkellmu u kellna ħafna wkoll anke meta ngħid x'aħna nippostjaw is-suġġett qabel fuq Facebook u grazzi għaliex tibbumbardjawna bil-mistoqsijiet anke waqt il-programm stess, kemm bil-mistoqsijiet, kemm b'affarijiet li ġraw. U xtaqt insemmi l-ewwel ħaġa li għad qabel ir-riklami. Però xtaqt insemmi malaj Facebook. Hemm il-kompetizzjoni ta' Kalbros, itlu issa, sibu il-kamra tal-banju, għamlu like, u ġbir mistoqsija xaħat minnkom jisterba. 100 euro xjon fuq minnant il-Kalbros, grazzi l-Biptana, l-Charge, l-Sonja, xanizu l-Xanea u t-tim kollu, illi jgħatu kol daw il-rigali unsibuħom tejjem ta' jnuna kbira, u hemm ukoll grazzi l-Pol Target, tistaw terpu dik il-Bespoke Furniture, kull ma tittamel, idħol u għamel like. U dik il-Bespoke Furniture manufatturata u diżinjata minn Pol Target tista' tkun tiegħek infakkarkom li rebbieħa instan ħabruhom fl-ewwel sibt ta' Jannar tas-sena 2019. Ħankomplu fuq is-suġġett. Tilbes imma lik jew inkella jiena ngħidu mhux dejjem però ġieli tagħmel għan-nies. Jiena għalija hija nilbes le. Tkun taf pereżempju Rebekka li hemm mit-talija tajthor issa ħajkun. Ħanidher daqsa u iktar minna. Għandi okkażjoni sewwa rrid tixtri libsa. Libsa li kif ngħidu aħna n-nisa. Bombardjaw. Hekk, li titħolli u tajt hi daħlet. Però l-ewwel li nara li jiena nħossni komda fil-libsa, dejjem tkun libsa sabiħa. Ma tagħmilha naqra n-nies. Sekonda. Dejjem tkun libsa sabiħa sewwa. U jien ma nħossniex komda fiha. Allura komda. Imma tagħmilha naqra n-nies. Mhux għan-nies. Għax inkun irid nidher tajba fajnejn in-nies hemm differenza kbira. Okej, dort li maħħej. Le, hemm differenza kbira. Diplomatika. Differenza kbira. Kulħadd ikun irid jidher tajja fajnejn in-nies. So jiena nagħmilha nkun irid nidher tajba fajnejn in-nies, però l-ewwel dejjem. Ħossok komda inti. Jekk tkun taf li qed tidher tajba ħadkun iktar konfidenti u anke inti ħadkun aħjar, ħadħossok aħjar. Jiena nilbes għalija, ma nilbes ċannis, minn ma jieġbux ma jħarrisx. Imma naf li nidher tajba ħafna drabi b'dak li nagħżel nilbes. Meta tfajna s-suġġett kelli wkoll sitwazzjoni partikolari ħelwa ma jdiċ issemmi minn hi, imma kienet f'ħanut u ħanut li jġib l-evenings biex niftehmu u jgħid eleganti u semgħet kien hemm larusa, om larusa u om larus. U semgħet il-larusa tajt lil tal-ħanut ara ommi tkun isbaħ minnhom larus. U di qart li bqajt qart li litteralment iċċassata fuq daw l-affarijiet daw imma affarijiet li qed nitqgħu bihom però l-verità jiġru. Affarijiet li tismagħhom dawn iva, jiena fi xogħol tiegħi nisimgħhom. Ikollok hom larus u hom larus. Jiġifieri rridhom it-tnejn. Illi jiġu flimkien u jażlu flimkien, però jkollok min laqas ikun irid jiġi jara. Ma naħseb kienet indikazzjoni li r-relazzjoni bejna u bejn il-kunjat ma kien jiġi daqshekk tajba. Taħseb lowli. Tidher ċara. Qabel ovvja 35 years fil-beauty daw l-affarijiet kont nisma'hom ngħix u narhom. Illum li għandi xogħol differenti u l-maġġoranza tal-kollegi tiegħi huma kollha boys. Laqas biss. L-ewwel li komda mal-pija ma tix każ. La toqgħod li tajba u komda jdommaj. Kien qatt ma neħejt ħwejjeġ minn fuq hija xi ħadd qalli u le ma jixraqlekx, pereżempju.
لا يينا نهارس لين المرأة ونجوب لي للنفسي أما أوكي I agree إما نوري واحدة من داوك لي إك نراي اللي فيرا اتجرم الهويج بسيو عنك فرسي الهار ساتياك كيف تلبس عندها شهاجة فيرك دي المرأة الهار ونهار تنعو كوزراتيوني من فوق سيسفر اللي فيرا تفي تجرم جفري مش كل حد تكوى نخسب وقوى البارتي من الدون وقوى البارتي من الدون وبرا منك برا منك ونحسب أونك نولين هتا قبل مياي إلا ليش Inti dejjem ikollok your days. There are days. Intom ikollkom ħafna minnhom daw. Il-verità. Vera, ikollok momenti. Ikollok momenti għajdu l-verità saqegħdin bejn in-nisa u inti. Ħatwet ismana. Ħatwet ismana bejnietkom. Ġieli tilbes xi ħaġa għandi jufieri vera toqsok tajba fuqha, tilbes ha darbora u tgħid ommi ma tilbes. And I think all the event, and then you put on that dress. Was hossok tajba. Ek kant kom tħossu, kom għanka minnet jarana, tu komment pozittif, jek forse għant kom xavveniment l-lejla, kom xa tħossu kom ek, kom tkom xa ptitmorra, xa stajdu l-verte, konna ħafna avvenimenti, u ġili mux kollek kolla għam ptitmorra, mux kolla għam ptitmorra, mux kolla għam ptitmorra, imma importanti il-bez dik il-libsa xat hossok tajba jew tajjeb. Mela, grazzi ħafna lill-sponsors kollha tagħna, grazzi ħafna lil Rox Travel, grazzi ħafna lil Colin Rachel u t-tim kollu ta' Rox, grazzi l-Carmelo Delija, Value Supermarkets, grazzi ħafna lil Owners Best, All Styles, ringrazzi ħafna l-Tardent Co., James Caters li jagħti l-ikel lil kulħadd hawnhekk, Classic Design Woodworks, Vaskas, CM Finishes, agora fuqejjaħ Antonio Balderas. Ħammorru għal ftit reklami x'in niġu lura għanna il-modu għanna ħafna fajt u kolx nitkellmu għawnek għalek importanti, ibqaw maħna u l-fija, ħalluħ fidejja. Lura, mal-ħbib tijaj, ma daw il-gel saw li qaswaq fuq għajdu, ġifiri, mux għax gel, zed, if munix ħazi. Imma, vera t-nifdu gost, U fil-fatta ra xanela la bdejja ġifiri. Għalxej, bdejna. Bdejna xan, ndinaj. Bdejna. Għax heavy topic, istantik ċans, istantik ċans. Kent kenna, kemmi ħilba. Mela, għaffakar komma lajk, il-kompetizjoniet li għanna, fostom ta' Amrita, t-Luissa, għamlu lajk. U tistaw terbħu dejjem għamlu lajk taħt il-logo, right? U tistaw terbħu parsuletti ma' mulina l-saqajkom, grazzi lill-Amrita. Dejjem sibhom fil-paġna sibtek fuq Facebook u l-kompetizzjoni iva għadha hemmhekk dik tal-Karpiża li tistgħu terbħu il-handbag mill-aħħar kollezzjoni ta' Karpiża ta' Kendall u Kylie dak jista' jkun tagħkom ukoll sempliċement like daw ir-rigali rebbieħa kollha se nħabruhom fl-ewwel sibt ta' jannar. U l-kompetizzjoni l-oħra ma nistax ninsiha li tistgħu terbħu iva il-panelli fuq il-bejt tagħkom l-installazzjoni kollox inkluż ta' ditta Solar Reach grazzi l-ISD Iva. Din hija rigal tista' tgħid rigal għalikom li jista' jkun tagħkom sempliċiment kull ma trid tagħmlu tibagħtu ritratt sal-aħħar kont tad-dawl tagħkom messenger messaġġ privat fuq Facebook ta' sibtek importanti u iktbu t-telefon number tagħkom u qed nagħmlu hekk nerġa' ngħidha illi biex tapplikaw persuna waħda biss minn kull familja u mhux ikollna ħafna nies minn kull familja ma biex nagħtu aktar ċans il-aktar u aktar nies dawn ukoll se jintrebħu fl-aħħar ta' dis-sena ġvien xi ħadd se jkollu wkoll il-panelli fuq il-bejt sempliċiment tibagħtu ritratt tal-konta dawn tagħkom. Mela, kont qegħdin ngħidu taqalgħu ħwejjeġ rigali fil-miliet hekk tieħdu gost. Jini preferi voucher, per eżempju, ma nħanut. Inti Iva. Le, għax inti kont lajt rigal sena l-oħra. Kont lajt ħwejjeġ għal-miliet, ġaketta u xalla ħwejjeġ, I mean. Undunajt, kem vera dak ir-rigal kem mill-qalb għal-fatt li titħaddem ħafna moħħok meta tixi bħala ħwejjeġ. Bħala s-sajz tal-persuna. Mxek. And so on. Xaġa personali. Ħafna, ħafna, hija personali mmiex. U apprezzajta. Mux li ma tapprezza, xax illum il-ġurnata blida manka kħek iġib lek kaxa ċikolatini. Tapprezza x'dak li jkun qatt jaħseb li jixtri kaxa ċikolatini biex itjielek. Ma jkunx bħalaħħa ma nċaħatu tajjielek. Imma l-inqaj ma ħiż ready to party. Jien fil-opinjoni bħalkom.
Pero when it comes to a partner, especially... Yeah, partner, all right. Mali, aċ bħata l-argument ta' xinu li... Definitely not. Ma ta' taqla xaħġa tal-ħwija. Ma ta' qblux fuq għadi. Imma kon taf, min ta' kirjegħal kien jaffek sew. Għaxek motiħor. Maħna maħnix najdu naħseb li maħnħġiġ għost. Iktar li nipreferu li le. Għalix, la tkun tħobb il-moda, dejjem issib dik il-xaħġa li tajt madi ma tġobnix fija. Ma taqbilx naqqas fjona. Ma sekkolok it-tejst naqra partikolari. Diffiċli biex dak li jkun jolqot il-musmar fuq rasu. Inti tagħti ħwejjeġ bħala regal. Partner nagħtiha ħwejjeġ bħala regal. Ma partner naħseb anke jiena kieku ma niddejja. Anke eżempju familjari. Random gift. Xi ħadd pereżempju jaħdem miegħek. Ġifieri rajna konzettina xi ħwejjeġ. Ġobu lura tu. Ħadd tofu li tridu. Tajjeb. Alright, ħallu fidi. Għandu regal imma mhux ħaddi ħwejjeġ. Dak personali kif għat li inti Apparti minn dan kollu, apparti minn dan kollu, ħana semmejna illi biex tilbes mal-moda, ovvjament tista ma tonfoqx ħafna flus, però kien hemm inqalilna illi anki bħalissa ikun hawn ħafna xiri hekk, jippreferi jistenna s-sejl kif taraw għadi. Għax nista' nafu li intom tistennew is-sejl, jew ikella xi ħaġa toġobkom għax taf illi fis-sejl ma ssibiex fil-verità. Jew. Jiena le jiena size tiegħi li huwa size extra large, jekk mhux XX. Jiena li ħajja ġobni, jiena ħa nixtrih dak il-ħin, nimmer mistenni s-sejt. U dak il-ħin, għax jiena għada jew pitada ma nafsa namme, għajmin dak il-ħin. Edem, basta ġobni, eh? Le, ma nixtrih dak il-ħin. Jiena nipreferi nixtri iktar online. U xorta jgħal l-istess ħagġa, il-ġen dejjaqni, jisu naqra kostrofobik, ma ta' morġa. Ma bħalissa mux sabiħek, ta' t-taqama n-nis. Imiktar naħseb bħalissa namel il-shopping għal-regali. Milli għalija. Jina il-mara ta' hija l-mitni. Proċess ta' kif naħseb. Mela jekk nara xi ħaġa u toġobni. Urrid nixtieq tgħid li do you want it or do you need it? Mela, allura ħani għaf hawnhekk jiena għandi jiena qed ikun isfidi li mmur is-supermarket. Jessina nħobb imur il-supermarket. Imma nħobb imur, u bħalissa l-għaw zmiet tal-mid vera ek. Imma nħobb it-trolli u dak it-tip nkun nafx għan ixxie ovvjament. Imma mux li namel l-affarijiet. Għet t-tuni daw l-sfidi illi minn ġimgħa l-oħra għet ikolli xogħol differenti ġewwa supermarket. Ħana raw xandi din il-ġimgħa u mbagħad niġi lura. Naraw. Nsellmilkom wien ninsab ġewwa supermarket flimkien ma' Rajin għax kif qed taraw Rajin jixtieq jibda karriera ġdida ġo supermarket. U issa x-xogħol ħalli jkun daqsxejn differenti mis-soltu għaliex in-nies jibgħatu ġo website x-xirja tagħhom u ovvjament ta' supermarket jagħmluhom ix-xirja u jtmur deliver u Rajin ħalli jagħmel dan kollu għal minn bat email biex xirja tiegħu. U x'hekk. Għandi l-keli ħatejni għandi bżonn part-time fil-verità. Għax mhux qed illaħħa, allura ħan nipprova nara x'ħanagħmel u nivvintaw. U qed tintefa' fis-supermarket. Tajjeb ħafna, ovvjament hija verament faċli għax ħad tispjegalu Kelly. Kelly jkollok karta hawnhekk u jkollok ukoll il-laptop biex xirja tal-persun u x'hekk. Eżatt. Mbagħad aħna nagħmlu l-affarijiet li jkollhom ġo daw il-kaxxiet hawnhekk. U normalment nibdew nagħmlu x-xirja ta' kuljum. Tajjeb, issa jekk rajna mhur tajjeb idaħluh magħhom jibda jagħmel ix-xiri wkoll ix-xirijiet biex ovvjament ikun jista' jgħinhom. Tajjeb għandek 3 minuti ċans u għandek din ix-xirja ta' hawnhekk għandek ipprintjata u għandek fuq il-dana. Taħsbu li ħajrna xilu fi 3 minuti sa naraw. Mela itlu issa fil-paġna tibdek fuq Facebook tistgħu tħerpu 50 euro xirja x'tonfqu għal dawn tal-mit ma' il-Value Supermarket kull ma tittamel idħol u kkummenta jekk jiena iniex ħanamel l-isfida jew le. Mbagħad, ovvjament iktar tard, kif drajtuna ħanuru il-filmat kollu tal-isfida tiegħi jekk kien nexxi li xew le. U x'għad minnkom jisterbaħ 5 euro f'xirja. Ġifieri kkummentaw it-tlusta fuq il-Facebook għandkom insuma dwar siegħa ċans biex tikkummentaw u aktar tard ukoll naraw ir-riżultat. Kif indunajtu jew ma ndunajtux ma jintaf naħobb ngħidilkom kollox, ġożma ninserta bl-istess top li għandi jiena x'għandna l-istess sponsor. Allura nħaltu naqsmu fil-verità ha kif ġrat tat-tieġ tiegħek din fl-istess programm insertajt. Le, mus sena, ta' użgulli le. Le, xal qalbi. Vera floka.
fuq it-tnejn sabiħ imma. Oh, kemm int ħelwa. Għalhekk inħobbok jien, għalhekk inħobb. Mela, ħan nilgħabu logħba issa na logħba ġdida, il-logħba tal-inektu. Ħan naraw minn se jilgħabha. Nistennew u naraw. Se jilgħabu l-logħba. U ħajlabu l-logħba issa ma' Josmar dawn it-tnejn. Rebecca u Chanel, all right. Erġa sammela l-badiħi. Għattu hu għos, Josette, ġifiri. Ta' zomulek fidej. Il-loba tal-enektu għalli tkun loba ġdida u fil-fat nishtiq nil-amana l-Steve illi għalli jkun il-maskot tana għal din il-loba nil-amana. Grazzi, Steve nisir nek podġi bil-eda unek. Li għalli namlu huwa għanna l-Chanel naħaw l-Rebecca naħoħra. U inti trid tagħżel minn minnhom l-aħjar biex jagħmel il-hand message. Għandna l-idea hawnhekk, għandkom idea hawnhekk, issa tibda tagħżlu l-prodotti tal-Enekto, idealment ikun dak, u għandkom minnu ta' ċans biex tagħmlu hand message bil-ġel. Ħalli nneħħilek tista' trid inti jew conditioner jew ġel b'da idealment, insomma biex tridu intom. U mbagħad irridu nagħżlu minnu l-aħjar u l-ħin minnu ta' titlaq proprju issa tlaqna! Telefoni. Uuuu, t-taħra t-indellek jen. ħana daw minjen għala l-iktar. Mela, jek joġabkom. Ħajar għod. Isma daw ma t-passaġġi ħabs. Fuq il-kompjuter xogħol. All right, Stif. Qed tara għandu l-kalli għandu xi kallu f'idej. Right, all right. Alla jbirku. Flakallijiet. Ma kontx qed nistenni għaddi. Għasjena. Conditioner. Tajjeb, għaddejjinek. U skadilkom il-ħin. Ħana bel bħal Chanel. Ħallikum pulita. Pros. Mela, le, tek, jisa għal-wara. Ħani ġin bil-bil-bil-bil. L-istess prodott naħseb u zaħin. Issa, inti tittiġudika, jakux Rebecca tirbaħra li tittiqa fissa, inti għallejtu naqra memli, eh? Għara, għasekonda, għara u naqra klausa. Le, issa ħa, kem ġita bieħ. Mux memli, issa. Dili, de, ma fimni, għallejtu naqra blabja ta' uwek. Dili, namel conditioner ta' jtiju, mux zej. Imma tfajzla ħafna. Imma conditioner ta' jtiju, mux zej. Issa, imma dijara, naqsit, mela, għalli kollok zgur il-sufta jdek iktar lix, għana dil-esperienza, għajdinna naqra ta' minn għalli tażel, bħala trattament. Minn ħajerba hell-loba, fidejk di? Għadija, kek u t-nejl juma, xkunu sa' jraqduni, ġifiri, għandi bżon. Imma t-tazel minn għalli. Għamna ħal-ohra, naħseb jena. Min, ejja, ejja! Dilemma. 1, 2, 3, t-tazel. Rebecca! Thank you. Fajt ħafna. Skadilek il-ħin. All right, all right, thank you, grazzi. Ċeja bidejjek. Lura, ejja, mela bidejkek. Mela, għandkom, għandkom, għand, let me switch my stufan, nax jukat ħambi ġuli. Għandkom, stenna, ejja, ejja, Loris, grazzi, sorry. Għandkom, vera futur, it-nej l-intom tiftħu. Ju tisa l-onnu toqtam l-messagġi. Għax, Steve Hagost, ja? Steve Hagost, oċbitu l-affari, ġeveri. Ġifin nistenne u naraw. Mela, għanna rigaliħor, għankoblu fuq il-beauty, sallu moda beauty, vek, intom ekku, xir ilkom. Għanna rigaliħor minn Antonella, għanna raw minn siħu dar-rigal.
Sattant komplu kummentaw jekk għamilx l-sfida fis-supermarket iva jew lek, kien nexxilix. Doris! Okej, Doris, għalik għandna dan ir-rigal ma' Antonella, naraw. Ir-rigal tiegħi għalik huwa hair treatment u blow dry biex tużaħ f'okkażjoni speċjali. Tajjeb, grazzi ħafna lil Antonella, grazzi bjuti tim ukoll ta' dak ir-rigal għandna wkoll fuqha oħra minn hawn fis-sekondi. Sattant qabel ma nalqu magħkom nixtieq ukoll intikom ir-regali x'għandi diversi regali wkoll għalikom ma nixtieqx ninsa. Imma għandna daw ir-regali għalikom il-ħbieb li qegħdin kollha magħna sibtom għarajt. Sant ikolli karti jew. Mela, għandna goodie bag tal-makeup għal kulħadd grazzi lil Golden Rose, grazzi Beauty Cosmos li wkoll qed daw ir-regali. Għandkom ukoll massage, grazzi lil Precious Pears and Beauty, għandkom ukoll dan il-messaġġ, għandkom voucher għal massaġġ. Le, mhux le, le, mhux se jagħmlu huma, mhux se jagħmlu huma. Għandkom ukoll liker għal kulħadd għall-udjenza tagħna anke għalikom hawnhekk. Grazzi lil James Caters, ringrazzi ħafna lis-Sur James, is-Sinjura Michelle, Barbara u lil Heidi u Rej u t-tim kollu ta' James Caters li jagħtu liker lil kulħadd minn sibta l sibta hawnhekk. U għanna u koll goodie bag bi prodotti tal-ħelu grazzi l-Dylan's House of Candy. All right? Issuwa izmin tal-Milid, grazzi l-Mirjam u t-tim kollu illi propju t-izaw il-regali. U għandkom u koll fjura grazzi l-Roman u koll. Mela, minna unek ħammorru fejn ġozmar għalli xanna propju issa il-fwiħa. Ħanraw il-min sejati regali ħor tal-fwiħa u fil-fat għanna issa lil għattilkom. Aħna unek il-Milid s-sena kolla. Ma tul daw iż-żmien propju iktar u iktar. Mela, l-fwieħa se toħodha issa. Nistennew u naraw. U għandna lil Fjona, okej, Fjona, nitolbok tmur fejn ġożmar ħadd tagħżel fwieħa tiegħek. Buddy. Vera mużika rilassanti jitfaw li meta jiġu fil-perfume shop tiegħek. Tan-nisa jew tal-irġiel Fjona? Tan-nisa. Jiena qed insaqsi u forsi titrigal. Mela jien lilek nimmaġinak ħafna bil-blue seduction for women. Ek vera nara. Mela vera fragrance għalik di. Taġbok? Tajjeb. Ħafna. Mela l-blue seduction for women għal Fjona, grazzi. U taqbillek, ara, mal għandek l-Italian pink, taqbillek ma fuq. Ta' sabiħ. Jaqna. Grazzi. Grazzi u mill-li tittajjeb. Grazzi ħafna l-ġozma l-taw mija u koll aktar tart. L-lum għanna u koll aktar tart tal-Arusa. Minna u ftit uħru koll sena raw xieġri wara l-kwinti ta' dram l-Arusa u anki u koll għanna ħafna kurzitajiet li għatma rajtu. Għanna ħafna sorprizi għal ħafna nis differenti u l-loba di box. L-lum xaħat ser nxilu jħumi għaw id-dar LED screen ta' 65 pulzi grazzi l-Digital Zone. Nistennew naraw dak ir-rigal jgħat emmek għalli xkifattilkom hemm rigal ikbar qed jistennih propju fil-ġimgħat li ġejjin. Nixtieq minn hawnhekk nirringrazzi ħafna minn qalbi lil dawn l-sponsors, grazzi Paul Target għas-set tagħna, grazzi ħafna t-tim kollu ta' Paul Target li nsibuhom ta' għajnuna kbira, grazzi wkoll tmur lil Q-Parts, Logo Graphics illi nsibuhom ta' għajnuna wkoll, grazzi ħafna lil Ġenati u t-tim kollu kudarba li nċemplulhom dejjem jgħinuna, grazzi ħafna l-Elektra, grazzi wkoll lil Float Glass għal-ġiġ kollu tagħna, il-Sign House għal-Perspex, grazzi wkoll tmur lil Home Trends għas-sufanijiet kollha tagħna, grazzi wkoll lil Darlin Bet, Oxford House, nirringrazzjaw ukoll l-Atlas Insurance u kif ukoll Portuges, nixtieq nirringrazzjaw ukoll aktar sponsors JJ Kirkov Photography, Nigret, Night Club, Bay Street Shopping Complex, Mamend Me, Tramici, l-kafetterija uffiċjali ta' Sibtek, grazzi wkoll teamwebmalta.com, thetinkshop.com, Mattress Collection, ISD, Seamless u kif ukoll nirringrazzjaw ukoll lilkom illi verament kuna din hemmhekk u anke wkoll kisseguna u tibatu ħafna u ħafna kummenti fuq il-Facebook u kif ukoll fl-Instagram tiegħi. Flakkar u mhux tinqas ħadd il-ħin biex nawgura lilkom qegħdin naslu noqorbu lejn żminijiet ta' festi dal-waqt il-Miliet. Nawguralkom minn qalbi il-Miliet it-tajjeb u s-sena tajba. Però l-isbaħ, apparti ir-rigali, apparti li tidher tajba, apparti l-ħwejjeġ, l-isbaħ illi jkollkom kuntentizza u paċi. Dik hija l-aqwa ħaġa li nistgħu nagħtu f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Grazzi Noelin, auguri. Thank you, Ryan. Għad għos ma ta' studentni. Tanti ħor. Nħu għos prezenta tijak, tanti ħor Chanel. Thank you tal-studentna. Xej, nħalli. U kulla għaddi, għax badi, vera kwit kif għattilkom. Sof sojta vera. Grazzi ġo. Thank you. Bipantiki. Vera għad għos li rġajt rajtkom. Vera għad għos li rġajt rajtkom. Rebecca. Grazzi, grazzi tal-studentna.
Kadina. Naprezza. U koll, ħad gosni għajt rajtkom jina. Naprezza, minn għalbi, vera, ċana ċaħġek niltaw. Grazie ħafna, l-fjona. Grazie, Kadina, għalpiġira, xilt għajt mafna, nisli kontinni ma narom. Ekkiġi, u grazie u koll, l-Doris. Lila, ila taf li mux ħazin. Mill-ewwel darba bdejt insuq. Grazie, Dor. Ringrazzjak tal-li stedintni u thank you xin għamet bibġodda. Mux hekk, dak huwa sibtek. Nawguralkom milit u sewna mill-isbaħ. Tant ieħor, grazzi lil kulħadd. Jiena ħankun magħkom minhawnu ftit sekondi oħra, għandna ħafna affarijiet ġejjin, ħafna kurzitajiet, ibqgħu magħna għaliex kif jgħid fi Deportelli l-kbira du ġej, kull magħkom dalwaqt. Mija ċanis minn Carbros Bathroom Center ta' Birkirkara ċanis. Jina nisma ħafna u ħafna jsemmukom illi fi żmien ġimgħa tagħmlu l-kamra tal-banju tneħħu l-qadima u tagħmlu l-ġdida. Dinja xi ħaġa li vera ssir? Dinja xi ħaġa li